Il-Partit Nazzjonalista se jkompli jkun vuċi b'saħħitha li jiġġieled favur dak li jridu n-nies. Se nitkellmu fuq l-affarijiet li jolqtu direttament lil familji u mhux se nħallu l-gvern jibqa' dej bil-qerq tiegħu. Hekk stqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija f'artiklu ppubblikat il-Ħadd f'The Malta Independent on Sunday fejn jagħmel referenza għall-irtirata tal-gvern fuq is-saga tal-art f'San Ġiljan. B'Joseph Muscat u Konrad Mizzi ikollhom iwaqqgħu l-avviż għat trasferiment ta' din l-art wara l-pressjoni qawwija minn Adrian Delija u l-Partit Nazzjonalista kif ukoll minn numru kbir ta' NGOs, kunsilli lokali u korpi kostitwiti. Adrian Delija insista li l-battalja tal-Partit Nazzjonalista mhijiex kontra l-investituri privati u mhijiex lanqas kontra investiment fit-turiżmu. Anzi, il-Partit Nazzjonalista kien dak il-partit li xpruna l qudiem dan is-settur u li fis-snin design tant fjorixxa u ta' opportunitajiet lil eluf ta' ħaddiema grazzi għal viżjoni li kellhom gvernijiet immexxija mill-Partit Nazzjonalista. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista li l-battalja tal-Oppożizzjoni hija ffukata biex tipproteġi l-interessi ta' min iħallas it-taxxi u li se nibqgħu nirsistu biex fuq din l-art ikun hemm the right deal, sostna Adrian Delija. Fl-artiklu l-kap tal-Partit Nazzjonalista jerġa' jirreferi għal dan il-ftehim tal-gvern bħala deal oxxen, l-istess kif kien id-deal ta' Konrad Mizzi illi bih 3 sptarijiet lil privat, ftehim li Adrian Delija għadu qed jikkumbatti kontrih fil-qrati Maltin. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista jtemm l-artiklu billi jgħid illi l-Oppożizzjoni tassew qed tagħmel id-differenza filwaqt li l-Gvern ta' Muscat daħal f'paniku.